Kenna l-opportunità niltaqgħu mal-MUMN fil-fatt spjegawlna smajtu b'winnejkom xi problema serja hemm qed jgħidulek li għandek swali kultant ikun hemm persuna waħda biss, nurse waħda biss meta suppost ikun hemm tal-inqas 3 nurses u fl-ideali jgħidulek ikun hemm mas-7 nurses illi jkunu komplement kif suppost. Bla dubju da jfisser servizz iktar inferjuri u allura anke periklu għall-pazjenti tagħna. Irridu nindirizzaw din il-problema u ilna ngħidu anke ħafna xhur u li ngħid anke nitkellem jien li fejn inti għandek professjonijiet li għandek nuqqas kbir u dawk in-nuqqasijiet huma indispensabbli fil-pajjiż irridu nindirizzaw source billi inħajru bla dubju aktar studenti li jattendu għal dak it-tip ta' kors. Fil-programm elettorali propju nindikaw da li fejn inti għandek dawn it-tip ta' korsijiet irridu naġevolaw aktar l-istudenti imma wkoll li jkollhom kundizzjonijiet aħjar u pagi ferm aħjar. Ħanamlu hekk mal-edukaturi, ilna ngħidu ħanamlu hekk ukoll man-nurses għaliex fil-waqt li tajjeb li jkollok min imur għall-marketing, għall-BCom, għall-accounts, għall-economics, però f'dal pajjiż għandna bżonn it-tobba u t-tobba konna ħsibna li jom fil-fatt gvern nazzjonalista, ma għandna bżonn in-nurses, għandna bżonn is-social workers, għandna bżonn l-edukaturi wkoll. Dawn kienu il-kummenti li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fit-tmiem laqgħa li kellu mal-MUMN, laqgħa li fiha kienu diskussi d-diffikultajiet li qed jaffaċċja s-settur tas-saħħa inkluż in-nuqqas ta' ħaddiema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sema wkoll mant l-MUMN kif dak li wieħed il-Partit Laburista fir-rigward tad-dil tal-bejħ tal-isptarijiet spiċċa biex kien kliem sabiħ għal xejn. Dan għaliex il-frontliners kienu imweda faċilitajiet aħjar fi żmien sentejn u li iżda ma sarfu f'xejn. Min-naħa l-oħra, il-weda tal-Partit Nazzjonalista hija ċara bi gvern immexxi minn Bernard Grech id-dil tal-isptarijiet jieqaf u jirritornaw lura għand il-poplu fil-waqt li fejn tidħol il-kura tas-saħħa mentali li wkoll kienet tema li ġiet diskussa mal-MUMN, il-Partit Nazzjonalista jibni sptar ġdid u jassigura kura adekwata. Matul din il-laqgħa Bernard Grech saħaq fuq l-importanza li jkun hemm pagi aħjar għal frontliners kollha u tenna il-weda tiegħu li gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista iwaqqaf id-berbiq li sar sinonimu miegħu il-Gvern Laburista u minflok il-flus imorru fil-bwiet tal-frontliners. Dawn l-esaġerazzjonijiet, dan il-ħela, dan is-serq mill-flus il-poplu hemm bżonn li jieqaf fl-aħħar mill-aħħar. Dawk il-flus aħna rridu niċċeniljawhom għal frontliners, aħna kkalkulajna li hemm mal-14 miljun u dawn il-frontliners li fil-pandemija kienu indispensabbli biex dal-pajjiż baqa' setgħu jimxi l qudiem irridu nibbatulhom messaġġ ċar li rridu allura anke intuhom dak l-ekstra ammont ta' flus kull sena kif anke għandi kien fil-programm elettorali ħalli nkunu qegħdin propju nuru illi wiri li care għax-xogħol mhux biss li jagħmlu ma li jagħmlu kuljum anki meta ma jkunx hemm il-pandemija. Waqt din il-laqgħa Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kelliema s-saħħa Stephen Spiteri u mill-kandidata Josephine Xwiereb.